21 ta' April San Anselmu, isqof u duttur tal-Knisja, għex bejn l-1033 u l-1109. San Anselmu twieled fil-belt ta' Aosta fuq l-Alpi fl-Italja. Ommu kienet mara tajba, iżda missieru ma kienx. Meta kellu madwar 15-il sena, ommu mietet u billi missieru ma kienx jitrattaħ tajjeb telaq mid-dar u għal xi snin għex ħajja jiġġerra u saħansitra qasam ġo Franza. Hemmhekk daħal fil-monasteru ta' Bec fejn sar dixxiplu tal-magħruf Abbati Lanfranco. Fl-1060 sar Patri Benedittin meta kellu 27 sena. Fl-1063 sar Pirjur u 15-il sena wara ġie elett Abbati. Minħabba x-xogħol li kellu bħala abbati minn żmien għal żmien kien ikollu jmur l-Ingilterra u hemm ġie liqat għand ħabibu Lanfranco li kien sar Arċisqof ta' Canterbury. Meta fl-1093 Lanfranco miet, Anselmu ġie magħżul floku għalkemm ir-re William opponih. Fl-1097 Anselmu mar Ruma biex jiltaqa' mal-Papa Urbanu II u baqa' hemm sakemm miet ir-re fis-sena 1100. Meta rritorna l-Ingilterra, ħu Rufus kien re bl-isem ta' Enriku wieħed. Dan ir-re ukoll bħal ħuh ried li jkollu s-seta li jażel l-isqfijiet iżda Anselmu baqa' ma aċċettax. Fis-sena 1103 Anselmu reġa' mar Ruma u ltaqa' mal-Papa Paskal II. Bħal qabel sab l-appoġġ kollu tal-Papa u baqa' Ruma sas-sena 1105 meta Enriku wiegħed li ma jindaħalx aktar fl-għażla tal-isqfijiet, iżda l-kwistjoni tal-investitura inqatat fil-Kunċilju ta' Londra tas-sena 1107. Anselmu miet fuq biċċa xkora f'Canterbury fl-21 ta' April tas-sena 1109 wara li kien ilu isqof 15-il sena. Il-fdal tiegħu jinsab fil-Katedral illum Protestant ta' Canterbury. Il-Papa Clement XI iddikjarah duttur tal-Knisja fis-sena 1720. San Anselmu kien magħruf bħala wieħed mill-aħjar imħuħ ta' żmienu u l-kitba tiegħu fuq it-teoloġija tħabbata ma' dik ta' Sant Wistin. Fost l-aħjar għandu għaliex Alla sar bniedem. Ħamsem fil-Kunċilju ta' Bari fis-sena 1098 u mexxa dak ta' Westminster fl-1102, iddefenda lill-foqra, ikkundanna il-jasar u ħalla kitba abbundanti u importanti. Anselmu kien bniedem attent ħafna biex jgħix ħajja qaddisa. Kien hekk jistmer id-dnub li kien jgħid kieku kont nara min-naħa id-dnub u mill-oħra l-infern miftuħ u kelli nażel bejniethom, kont aktar nażel li ninxteħet l-infern bla dnub milli nagħmel anki dnub wieħed biss. Bħal kull veru segwaċi ta' Kristu, Anselmu kellu jġor is-salib tiegħu, speċjalment forma ta' oppożizzjoni u f'konflitt ma' dawk fil-kontroll politiku. Għalkemm personalment kien raġel moderat, ġentili u jħobb il-paċi, huwa ma rtirax lura mill-konflitti u l-persekuzzjoni fejn kienu involuti il-prinċipji. Dawn li ġejjin huma ftit ħsibijiet ta' San Anselmu dwar ir-ruħ li tfittex lil Alla. Ruħi, sibt lil min kont tfittex l-Alla u sibt li hu ogħla minn kollox u li ma hemm ħadd aqwa minnu għaliex hu ħajja, dawl, erf u tiba għaliex hu għena ta' dejjem u għena bla tmiem għaliex hu dejjem u f'kull imkien. Mulej Alla tiegħi, int ħlaqtni u fdejtni, qed lil ruħi li tant tixtieqek, x'int aktar minn dak li tara fik,
biex tara ċar dak li tixtieq. Ruħ jitarrex biex tara aħjar u ma tara xejn aktar minn dak li tista' tara ħlif dlamijiet. Anzi, ma tarax dlamijiet għax fik m'hemmx dlamijiet, imma tintebaħ li ma tistax tara aktar minn dlamijieta. Dan hu tassew mulej id-dawl li fih int tagħmmar, dawl li aħna qatt ma nistgħu naraw, għax ma hawn xejn li jista' joffroq dan id-dawl biex fih jarak. Jien dan id-dawl ma narax għaliex qawwi wisq għalija, għalkemm kull ma nara bih narah bħalma għajn marrida dak li tarah bid-dawl tax-xemx għalkemm lejn ix-xemx ma niflaħx tħares. U dawn żewġ talbiet ta' San Anselmu. Għal-ħniena tiegħek enni int mulej, jien lil wiċċek infittex u lil wiċċek mill-ġdid infittex la tinħebix minni. Eħlisni minn innifsi biex tiġbidni lejk, saffi, fejjaq, irfina, dawwal l-għajnejn ta' ħsiebi biex jien nista' narak. Terġa' fuq saqajja r-ruħ tiegħi u mill-ġdid bl-arfin kollu tagħha isserraq ħarsita fuqek u Alla. Mulej Alla tiegħi għatini l-grazzja li nixtieqek b'qalbi kollha biex infittxek sakemm insibek u bekk nista' nibda nħobbok tassew u fl-imħabba tiegħi lejk nobgħod id-dnub u minnu neħles. U int tfittxu lil Alla b'qalbek kollha? Kemm inti lest jew lesta li tiddefendi il-prinċipji insara li tħaddan? Tfittex il-qdusija bħala il-priorità billi tevita b'saħħtek kollha kull tip ta' dnub? Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, inżejjint bil-grazzja tiegħek lill-Isqof San Anselmu biex ifittex u jgħallem il-ħwejjeġ għolja tal-erf tiegħek. Għamel li id-den tagħna isib fil-fidi mqazza l-għajnuna meħtieġa biex naqalgħu minn qalbna u bil-ħlewwa dak kollu li int tridna nemmnu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.